It-tislib ma vvintawx ir-Rumani, ħarġu bih il-Persjani, Alessandru l-Kbir resqu lejn l-Ewropa u r-Rumani perfezzjonawh. Għamluh strument ta' deterrent taħrax, tortura sal-mewt, il-mewt li jingħata Ġesu Kristu. Jiena ngħid li ma kienx hemm ċentimetru wieħed minn ġisem Ġesu minn xaru saqih saqajh li ma kienx f'agonija. Is-salib u l-irxoxt huma parti mill-istess ġrajja. Nistgħu ngħidu li l-ewwel darba li jissemma l-kurċifiss fil-Bibja huwa fl-ewwel ittra lil Korintin ta' San Pawl. Fl-ewwel kapitlu San Pawl jgħid aħna inċandru l-Kristu msallab, skandlu għall-lut u bluha għall-pagani. Fid-dokumentarju Passjoni Ruħi Tiela, Television Malta jagħti ħarsa lejn it-tifsira tas-salib, lejn żewġ kurċifissi x'aktarx magħmula mill-istess idejn tal-Patri Franġiskan Innoċenzo da Petralija, wieħed f'Taġiżu l-Belt u l-ieħor fil-Katedral tal-Imdina. Hawnhekk għandek kemm dan il-kurċifiss li għandna hawnhekk kif ukoll il-kurċifiss li għandna l-Belt, għandek pratikament meditazzjoni. Kważi wieħed jista' jimmaġina lill-artist jimmedita fuq il-Passjoni ta' Kristu u jaħdem dawn iż-żewġ kurċifissi għaliex id-dettalli fih huwa impressjonanti. Passjoni Ruħi Tiela, il-lejla fuq Television Malta fid-9:15.